min iħossu taħt biżijiet kbar li ma jistax jiflaħ aktar, li kollu bżonnu kuraġġ. U l-kuraġġ iġibu minnu nnifsu, imma jġibu wkoll permezz ta' solidarjetà li jruh ta' madwaru. Eżatt bħallum sena kont qed niffaċċja l-kanċer. Għamilt operazzjoni kbira u qomt mdawwar minn kull imkien btubi b'uġieħ mhux żgħir. Kien żmien iebeż. Żmien ta' uġieħ u żmien ukoll li matulu tgħaddi minn ċerti interventi, ċertu dwejjaq, ċertu biżgħat. U tagħmilha kif kellna nagħmilha jien fi żmien meta kien żmien il-miliet u l-ewwel tas-sena. Kelli bżonn il-kuraġġ. U l-kuraġġ tawli l-membri tal-familja tiegħi, tawli l-ħbieb tiegħi, tawli ħafna u ħafna Maltin u Għawċin li urewni s-solidarjetà tagħhom. Is-solidarjetà tagħhom ħadd ukoll il-kuraġġ. U dak hu li għandhom bżonn dawk li jinsabu minn taħt, li għandhom xi diżabilità, li għandhom xi żvantaġġ fis-soċjetà tagħna, aktar milli ngħidulhom imsieken, is-solidarjetà biex nagħtuhom aktar kuraġġ. Kuraġġ ħalli jiffaċċjaw il-ħajja li jkunu pożittivi, kif dejjem tkun pożittiv. U mbagħad dak il-kuraġġ tkun tista' tirbaħ post ġdid li minnu tkun tista' tgawdi l-ħajja u tifhem kemm il-ħajja hija sabiħa. U dak li tagħmel l-istrina. L-istrina hija li timmobilizza s-solidarjetà, mhux billi tgħid kemm huma msieken dawk li huma minn taħt, ma billi tgħid bis-solidarjetà tagħna l-Maltin u l-Għawċin kollha. Illum sentuhom iċ-ċans mal-alkoll li jirabbu dejjem aktar kuraġġ ħalli jiffaċċjaw l-isfida tal-ħajja. Hija sfida mill-isbaħ. U għalhekk iridu nagħtu kull għajnuna l-istrina llum.